Benefiċċji li grazzi għalihom inħarġu mir-riskju ta' faqar wieħed minn kull 10 li kienu f'din is-sitwazzjoni. Dan ingħad f'analiżi li għamlet il-Gazzetta Torċa u li pubblikat fil-faċċata tagħha l-Ħadd, kif din il-ġimgħa tħabbar li 97,000 familja jew kważi 190,000 persuna se jingħataw l-ewwel minn żewġ pagamenti tal-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja. B'kollox dawn il-familji se jirċievu kważi 24 miljun euro. Fil-faġġi spjegat li fuq meda ta' ġimgħa l-familji bit-tfal u l-pensjonanti bidħul inqas irċivew fajnuna mill-Gvern madwar 38 miljun euro addizzjonali. Intqal li minħabba li l-benefiċċju addizzjonali sena d-dieħla se jkun aktar ġenerus u ngħatat mill-ġdid żieda rekord fi Children's Allowance u mistenni li se jerġa' jkun hemm tnaqqis simili fir-rata ta' dawk f'riskju ta' faqar. Dan ifisser li fuq medda ta' sentejn wieħed minn kull 10 persuni li kienu f'sitwazzjoni ta' riskju ta' faqar se jkunu nħarġu minn din is-sitwazzjoni grazzi għal benefiċċji addizzjonali u titjib ta' Children's Allowance. F'din l-analiżi ngħatat spjegazzjoni wkoll ta' kif jinħadem il-mekkaniżmu tal-kola addizzjonali kif tiġi ikkalkulata rata tal-għoli tal-ħajja fuq l-oġġetti li l-aktar jikkonsmaw il-pensjonanti u l-familji bidħul baxx. Ta' min jispjega li l-medja ta' dħul nazzjonali tinħadem skont kemm hemm membri fil-familja u allura familji kbar jintuża kejl akbar tal-bżonnijiet tagħhom. L-inqas li se jieħdu dawn il-familji huma benefiċċju ta' aktar minn 145 euro, mentri l-benefiċċju massimu se jkun ta' 1,500 euro. Madwar 28,500 koppja pensjonanti se jgawdu minn dan is-sosten, magħhom ukoll kważi 140,800 armel jew armla. Minn barra hekk kważi 27,000 familja bit-tfal se jirċievu dawn il-pagamenti. It-tieni pagament għal dan il-benefiċċju se jingħata f'Ġunju li ġej u mistenni jilħaq is-26 miljun euro.